Filwaqt li fil-bidu kien maħsub li numru ta' papri fiż-żona tas-Salina mietu bl-avian flu u s-salmonella, rapporti ta' tobba oħra tal-annimali juru mod ieħor. Dawn l-aħħar rapporti qed jkun irrapportat li juru li l-papri mietu b'xi avvelenar jew mart fl-imsaren. F'kummenti ma' dan l-istazzjoni il-Kummissarju għad-Drittijiet tal-Annimali, Dennis Montebello, qal li għad trid tiġi stabbilita l-kawża tal-mewt. Fejn ikun hemm kolonja ta' papri li ilha tgħix deċenni fl-istess post daqqa waħda jmutu kollha, ovvjament wieħed jissuspetta illi jew hemm xi marda serja li tista' tinfetta jew inkella jista' jkun hemm raġunijiet oħra. L-eks maġistrat qal li inizjalment kien hemm rapporti li l-papri mietu bl-avian flu li mhix ta' periklu għan-nies. Sissa għandi rapport illi dawn il-papri kienu infettati bl-avian flu. Rapport illi jagħti anke ġifieri x'natura ta' avian flu hija u li hija mhix ta' periklu għan-nies jew u hemm jista' jagħtu każ ukoll li mhix periklu anke għal poultry oħrajn. Dr. Montebello żied jgħid li issa hemm rapporti oħra li dawn il-papri ma mitux bl-avian flu. Għadni m'għandix definitivament x'inhi the cause of death fis-sens illi eżami nekroskopiku li sar minn xi vets privati, anzi qegħdin jgħidu li dawn ma mitux bl-avian flu. Allura qed nistenna illi jkun hemm l-affarijiet ultimately li jindikaw li effettivament biex mietu dawn il-papri. Il-Kummissarju għad-Drittijiet tal-Annimali saħaq li eżamijiet tossikoloġiċi jistgħu jiddeterminaw il-kawża tal-mewt ta' dawn il-papri. Intant l-awtoritajiet tas-saħħa kienu qalu li m'hemm l-ebda riskju magħruf ta' mart fuq il-bnedmin minn annimali infettati b'xi tip ta' influwenza bħalma hi l-avian flu. Fi stqarrija sar ċenn li s-sitwazzjoni qed tkun investigata mill-qrib u qed jittieħdu azzjonijiet xierqa skont il-każ mill-awtoritajiet veterinarji.